Wara aktar minn 80 sena mistur fl-oratorju tal-Knisja ta' Porto Salvo fil-Belt, is-salib tal-eżekuzzjonijiet jerġa' joħroġ fid-der bħala tifkira storika u unika. Is-salib kien parti ċentrali mir-ritwal tal-ikkundannati għal-mewt. L-aħħar li ntuża fl-eżekuzzjoni ta' Aħwa fil-forka tal-ħabs ta' Kordin. Il-kuratur tal-forka Ronald Buġeja jispjegalna li s-salib kien ċentrali fir-ritwal tal-ikkundannati. Bażikament li kien jiġri is-salib kien jittieħed l-ewwel fil-kappella tal-ħabs, fejn wara l-qoddiesa li kundannat kien anka ibuż is-salib, u mbagħad wara l-eżekuzzjoni kien jintuża biex miċ-ċimiterju tal-ħabs jagħmlu l-pellegrinaġġ u jitkanta de profundus għar-ruħ li kundannat. Ir-ritratti antiki juru ritwali marbuta ma' dawn l-eżekuzzjonijiet, mill-pellegrinaġġi sal-kant ta' de profundis u rużarjanti li kienu jiġbru flus għad-difna u l-oqbra tal-ikkundannati. Il-proċessjonijiet kienu jisiru miċ-ċimiterju tal-ħabs sal-Knisja tal-Erwieħ f'Ħaltarxin, għalkemm fi żmien il-gwerra kienu jeqsaru minħabba biżgħat attakki mill-ajru. Li kienu jagħmlu kienu saħansitra anke jiġbru il-flus għad-difna tal-ikkundannat, pereżempju biex jinxtara it-tabut tal-ikkundannat. Ġifieri rużarjanti kellhom irwol kbir fl-eżekuzzjonijiet hawn Malta. Fil-Kamra tal-Forka saru 14 l-eżekuzzjoni fil-preżenza ta' 7 persuni, fosthom il-bojja, kappillan u uffiċjali tal-ħabs. Wara l-eżekuzzjoni il-ġisem kien jitħallam dender għal sija qabel it-tfin. Il-ħabel kien jindifen mal-ikkundannat. Illum din il-paġna storika qed terġa' tieħu l-ħajja hekk kif il-forka tal-ħabs tiftaħ il-bibien tagħha għall-pubbliku. Bilna illi s-salib għandu jinġib hawnhekk biex il-pubbliku in ġenerali min ġej jara il-forka ikun jista' jgawdi wkoll dana il-ġmiel u s-salib antik li r-rużarjanti kienu jużaw fil-proċessjonijiet tagħhom. Il-pubbliku jista' jżur il-forka tal-ħabs f'5 ix-xirka mis-6 ta' filgħaxija sa nofs il-lejl u fil-ġimgħa l-kbira mit-8 ta' filgħodu sa nofsinhar.